nerġgħu nagħtu r-rendikont dwar il-COVID hawn Malta. Tajjeb ngħidu li t-testijiet baqgħu għaddejjin u sibna 19 il-każ ġdid f'dan l-aħħar 24 sija. Bekk it-total ta' każijiet huwa ta' 1984. Kellna wkoll 37 cases li wkoll fiequ u allura it-total ta' każijiet li fiequ huwa ta' 1565 cases. U allura issa it-total ta' każijiet attivi hija ta' 406. Bħala swabs għamilna mill-bieraħ sal-lum 1869 u t-total ta' swabs sa minn meta bdejna huwa ta' 198,883 swabs. Tajjeb ngħidu wkoll li issa t-total ta' imwiet tela għal 13 il-każ. Jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni kif qegħdin u nħarsu lejn il-każijiet li kellna, nafu li l-maġġor parti tal-każijiet hemm minnhom 20% minnhom ma jkollhomx sintomi, hemm minnhom li jkollhom is-sintomi u aħna nħalluhom jibqgħu rikoverati id-dar tagħhom, anka jibqgħu bil-kura permezz tat-telemedicine biex aħna nkomplu naraw is-sitwazzjoni tagħhom. U wkoll ikollna xi ftit każijiet li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. Minnhom li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar xi jkollhom bżonn kura klinika, u mbagħad hemm oħrajn li jkollhom bżonn jidħlu l-isptar minħabba ċertu sitwazzjonijiet, pereżempju jkollhom xi ħadd fid-dar tagħhom li jkun vulnerabbli, allura aħna nofrulhom li nkunu qegħdin inżommuhom ukoll ġerment f'St. Thomas jew inkella boffa ħalli bekk ma jkollhomx espożizzjoni għal ħadd ieħor. Bħalissa aħna fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 6 persuni, qed ngħidu li wieħed minn dawn il-persuni huwa f'qagħda li mhuwiex stabbli u anzjan. U f'wards oħra ta' Mater Dei għandna 2 persuni oħra, u mbagħad fl-ITU għandna persuna oħra li qiegħda f'kundizzjoni li hija stabbli. F'Boffa għandna 6 persuni, St. Thomas għandna 14 persuna u Mount Carmel issa għandna 8 persuni li għadhom attivi. Jekk inħarsu lejn is-sitwazzjoni tal-COVID qegħdin naraw li għamilna l-ewwel wave fejn kellna numru ta' każijiet u mbagħad kellna sitwazzjoni fejn stabbilixxejna u mbagħad erġajna bdejna tilajn bil-każijiet u bħalma qegħdin taraw f'dawn l-aħħar ġranet issa wkoll il-gradient tal-żieda tal-każijiet issa qiegħed jonqos u allura hekk qed ikollna inqas każijiet li huma rrappurtati ta' kuljum. U rridu niftakru però li n-numri tagħna huma numri żgħar u allura qed ikollna diversi fluctuations bejn in-numri li hija xi ħaġa li tistennija u allura jrid jgħaddi ftit ieħor żmien ħalli aħna nkunu nafu eżatti x'ħajjiġri f'dawn it-trends li qegħdin naraw. Jekk tħarsu lejn in-numru ta' każijiet u nneħħu dawk il-każijiet pożittivi li konna fl-immigranti, tajjeb infakkarkom li meta aħna jkollna każijiet f'immigranti li dawn ikun għadhom qegħdin f'kwarantina, anka skont ma gwidatna li CDC, l-Aġenzija Ewropea tal-Mart Infettiv fl-Ewropa, dawn peress li huma ma jkollhomx dak il-kuntatt fil-komunità, allura hemmhekk ma jkunux qegħdin jiżdiedu mal-istatistika li tirrapporta Malta lis CDC. Però aħna xorta nieħdu l-provokazzjonijiet kollha meħtieġa bħalma dejjem għamilna kemm min-naħa tas-saħħa pubblika u anke bħala kura li nkunu qegħdin nagħtuhom. U allura jekk inħarsu lejn il-graf ta' x'qed jiġri f'dawn il-persuni li jkollna fil-komunità meta inti tneħħi dawn il-migrants għaliex ikunu kollha qegħdin flimkien, hemmhekk qegħdin naraw in-numru ta' każijiet fejn tela u mbagħad beda nieżel. U anke jekk tħares lejn il-7 day dak li ngħidulu moving average aħna l-istess stampa nibdew naraw fejn issa bil-mod il-mod erġajna bdejna niżlin l-isfel. Bħalma ninfurmawkom għalina huwa importanti ħafna li mhux inħarsu biss lejn in-numri, imma nħarsu wkoll kif huma n-numri. Ġifieri inti għandek dawk il-persuni każijiet li jkunu sporadiċi fejn inti hemmhekk ma tkunx qed taqbadhom jillinkjaw wieħed mal-ieħor. U dak huwa importanti li aħna dejjem innaqsuhom kemm nistgħu għaliex dak hemmhekk ikunu l-persuni li jkun qed jikkaġunaw il-firxa. Mbagħad għandek dak li ngħidulhom clusters fejn inti għandek grupp ta' nies li jkunu qegħdin iktar qrib ta' xulxin, ikunu relatati ma' xulxin. Aħna fl-epidemioloġija ngħidulhom epilinked li dawn ikunu linkjati ma' xulxin bħala persuna, bħala ħin u anke bħala post fejn ikunu qegħdin ma' xulxin.
U dawn il-clusters jgħinuna ħafna ukoll biex aħna nkunu nafu minn fejn huma ġejjin l-iktar firxa tal-marda u anka fejn aħna għandna nifukaw l-enforsi tagħna. Xi ħaġa li rajna l-ġimgħa l-oħra għadna qegħdin narawha din il-ġimgħa hija li aħna qed ikollna diversi clusters li huma relatati mal-familja. Jiġifieri aħna fl-aħħar ġimgħa rajna 31 persuna li żdiedu f'clusters li huma relatati ma' nies tal-familja u anka tajjeb insemmu wkoll dak il-grupp ieħor ta' gatherings li fejn żdiedu 11 il-persuna oħra mal-gruppi tal-clusters tal-gatherings għaliex dawn ikunu kollha nies li jkunu jew huma tal-familja jew kellha ħbieb li jkunu qegħdin ma' xulxin. Hawnhekk allura l-appelli tagħna huma li meta aħna nkunu qegħdin niltaqgħu mal-familji, importanti li nies li jkunu ma jifilħux, ma joħorġux u ma jiltaqgħux mal-familji, imma anke aħna meta nkunu qegħdin fil-familji jekk niltaqgħu fid-dar jew niltaqgħu f'postijiet oħra kemm huwa importanti li aħna nibqgħu nużaw il-maskri bħala mod ta' prevenzjoni, l-ħasil tal-idejn u anke dejjem inżommu d-distanza fiżika minn persuna għall-oħra. Gruppi oħra li qegħdin narawh ukoll li baqa' jiżdied huma dawk il-clusters li jkollna fuq il-post tax-xogħol fejn rajna f'dan l-aħħar ġimgħa 19 persuna oħra li kienu linked oħrajn ma' clusters li qegħdin naraw fuq il-post tax-xogħol. U aħna wkoll saħħa Pubblika ħriġna wkoll il-linji gwida ta' x'għandu jiġri fuq il-post tax-xogħol fejn dan huwa importanti ħafna li jiġu segwiti. Kellna diversi kuntatti minn persuni u employers fuq il-post tax-xogħol biex huma jaraw x'jistgħu jagħmlu mill-aħjar biex ikun jistgħu dejjem innaqsu r-riskju fuq il-postijiet tax-xogħol. Din hija xi ħaġa li hija dejjem importanti. U allura bekk aħna nkomplu nagħtu dak l-ispunt lil dawn il-postijiet minn fejn ikunu proprju ġejjin dawn il-każijiet. Il-każi attivi tal-COVID jimxu simili ħafna mal-każijiet li konna pożittivi. Għaliex hawnhekk qegħdin naraw li aħna meta jkollna każ li huwa pożittiv nibqgħu insegwuh u fl-14 il-ġurnata jekk dan ma ċandu sintomi għal 3 ijiem inkun nistgħu nagħmlu t-test u mbagħad jiġi ddikjarat li huwa bħala recovered. Però xorta hemmhekk importanti wkoll li dawk in-nies ukoll inżommu kuntatt magħhom. Kellna wkoll rikjesti mill-lawċin li xtaqgħu jkunu jafu s-sitwazzjoni propja kif tkun qiegħda f'għawdex li hija importanti ħafna wkoll tajjeb ngħidu li mill-każijiet li għandna attivi bħalissa hemm 11 minnhom li huma każijiet li ġejjin minn għawdex. Tajjeb ngħid hawnhekk li din tirreferi għall-lokalità ta' fejn ikun jgħix dan il-persuna. Ma jfissirx li ikun ħada eżatti minn għawdex għall-iskont fejn propju dan ikun qiegħed jgħix. Bħalma semmejna importanti li aħna nibqgħu nsegwu wkoll l-etajiet tal-persuni li aħna jkunu qegħdin jiġu affettwati u bħalma qegħdin taraw propju anke minn din il-graf qegħdin naraw li aħna għadna f'dik is-sitwazzjoni fejn il-maġġor parti tal-każijiet li qed ikollna qegħdin ikunu ta' etajiet bi 15-il sena u sa 54 years u mbagħad nerġgħu jibdew jonqsu. U x-xejra f'dan l-aħħar ġimgħa qegħdin nerġgħu naraw li jekk tqabbel naqra il-każijiet li kellna fil-ġimgħa l-aħħar qegħdin naraw issa li qed ikollna wkoll dawn il-każijiet li mhuwiex daqshekk predominanti n-numru ta' każijiet li qed ikollna iktar fl-anzjani, però dejjem importanti li dejjem nibqgħu nsegwu das-sitwazzjoni u nibqgħu wkoll nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli speċjalment l-anzjani. Infatti din hija riflessa wkoll f'din il-grafika li hawnhekk għaliex issa fejn il-ġimgħa l-oħra l-average age li kellna kien ta' 40, issa qed naraw noqqas żgħir ħafna ta' 39 years. Għax propju tirrifletti ħafna wkoll dak li qegħdin naraw fejn inti għandek numru ta' każijiet li qegħdin ikunu relatati anke mal fuq il-postijiet tax-xogħol. L-istrateġija tagħna tal-testjar regolari u qiegħda tkompli tissaħħaħ u bħalma qegħdin taraw hawnhekk aħna qegħdin naraw fejn kemm qed ikunu dak it-testijiet li qegħdin nagħmlu li aħna nippruvaw nilħqu lan li jkollna minn tal-inqas
2500 tests kuljum, ġieli kellna xi ftit drabi ġranet fejn kellna ftit inqas, però dak huwa l-aim tagħna, kapaċità tagħna tibqa' tiżdied ukoll, għandna kapaċità fil-laboratorju wkoll biex nagħmlu t-testijiet u jiddependi ħafna wkoll skont kemm ikun hemm nies li huma simptomatiċi fil-komunità u kemm dawn ikunu qegħdin jersqu lejn it-testjar. U wkoll Għawdex għandna hemmhekk ħabb ukoll Xewkija Għawdex fejn għandna il-testjar li jsir direttament hemmhekk u l-analiżi tiegħu jsir fil-laboratorju ta' Mater Dei ukoll. U hawnhekk bert ieħor qed ikoll nisu 150 test kuljum, ġieli f'sitwazzjonijiet fejn kellna numru ta' nies li ġew iktar, kellna iktar nies simptomatiċi anke tlajna il fuq minn 250 test kuljum. Imma għandna l-kapaċità hemmhekk ukoll biex inkun nistgħu nagħmlu t-testijiet. Dawn huma l-ħabs li għandna tal-testjar li aħna qegħdin naħdmu biex kemm jista' jkun nresqu dan it-testjar li huwa qrib lejn il-persuni. F'di sitwazzjoni fejn aħna irnexxilna li permezz tal-miżuri ta' mitigazzjoni u anke liġijiet li ħriġna u l-kontrolli, aħna qegħdin naraw bil-mod il-mod li din il-trend li għandna tal-każijiet bil-mod il-mod hija nieżla l-isfel. Bħalmet ma tistax tgħid eżatti x'jiġri għaliex in-numri huma żgħar, allura rridu nkomplu naraw u nsegwu din is-sitwazzjoni. Bħala social distancing measures importanti li nibqgħu nsegwuhom. Hemm il-liġijiet fil-post, aħna qegħdin nagħmlu wkoll l-ispezzjonijiet tagħna fejn hemm post nies li ma jkunux qegħdin jobdu dawn il-social distancing measures hemm ukoll miżuri ta' anke ċitazzjonijiet, però aħna rridu naslu li kulħadd jifhem għaliex qegħdin isiru dawn il-miżuri kollha u il-fokus jibqa' li kemm jista' jkun in-nies ma jkunux qegħdin flimkien. U allura dawk il-miżuri fuq kif anke jsiru ċertu events importanti li nibqgħu nsegwuhom. U anke nfakru li sa issa aħna wkoll żammejna l-discos nightclubs li huma magħluqin għaliex bħalma tiftakru il-maġġor parti tal-każijiet li kien qed ikollna kien hemm żmien fejn kienu minn dal-post. U allura din hija miżura li qegħdin naraw li qiegħda taħdem imma rridu nibqgħu nsegwuha. Fakkarkom ukoll fl-użu tal-maskri, importanti ħafna l-użu tal-maskri, hemm dal-obbligu fir-retail outlet, fuq it-trasport pubbliku, fuq il-vapur ta' Għawdex u terminal, fl-ajruport, fuq is-sea terminal, u anke meta inti tkun qed tuża servizz pubbliku jew inkella wkoll jekk tidħol ġa post magħluq li huwa aċċessibbli għal kulħadd u anke hemm il-multi. Rridu niftakru wkoll li importanti li nilbsu l-maskra. Importanti wkoll li barra nilbsu l-maskra nilbsuha sewwa wkoll u anke qegħdin naraw ċertu nies li jkunu libsin il-maskra imbagħad fiex ħin jiġu biex jitkellmu inneħħu għall-maskra. Bħalma qegħdin taraw ħafna nies inkluż jiena tibqa' dej titkellem anke waqt li inti libes il-maskra. Tajjeb għaliex meta inti tkun qed titkellem hemmhekk hemm iktar riskju li inti tkun qed tferrex iktar il-virus. Allura importanti li meta nkun libsin il-maskra f'dal postijiet u anke postijiet oħra inti tibqa' biha l-ħin kollu. U dejjem tnaqqas iċ-ċans li inti toqgħod tmiss il-maskra ħalli inti ma tikkontaminax lilek innifsek u anke l-użu tal-surgical wipes, tajjeb, jew l-alcohol wipes u anke alcohol disinfectant li huwa importanti ħafna. Bajna għaddejjin ukoll billi aħna nidentifikaw dawk il-pajjiżi li huma iktar friskju, dawk li aħna niklassifikawhom bħala amber countries li minn hemmhekk aħna tlabnihom li jiġu b'test li huwa negattiv minn barra ħalli bekk dejjem innaqsu ir-riskju wkoll ta' importazzjoni ta' każijiet minn dawn il-pajjiżi. Aħna nagħmlu revision ta' dawn il-pajjiżi kull ġimgħa u propju minn nofs il-lejl tal-lejla issa mill-assessment li għamilna rajna lil Bulgarija improvjat fis-sitwazzjoni tagħha allura mhux se tibqa' pajjiż fejn ħajjiġi rikjest bil-fors it-test qabel jiġu għaw Malta. Il-pajjiżi l-oħrajn li għandna Rumanija, Spanja, speċifikament ġejjin minn Barcellona, Girona u Madrid, Czech Republic u Tunizija jibqgħu obbligatorji li jġibu t-test. Dawk li jinsertaw jiġu mingħajr test jistgħu jiġu sottometti għal testjar li għandna fl-ajroport jew inkella anka kwarantina.
Infatti, hawnhekk hawn in-numru ta' testijiet li għamilna propju fil-airport tagħna li hemmhekk għamilna setup fejn li t-testjar isir fl-aeroport li tajjeb ngħidu li dawn huma PCR test li huma reliable l-istess bħal manna fil-laboratorju. U sa issa minn meta bdejna nagħmlu dawn it-testijiet minn mindu ġiet invigore liġi mit-22 ta' Wissu għamilna 242 tests u minn dawn ħarġu 4 li huma pożittivi. Fakru wkoll li n-numru ta' flights minn dawn il-pajjiżi huma ftit u anka meta tħares lejn in-numru ta' nies li jkun hemm fuq il-flights huwa inqas minn dak li konna qegħdin naraw qabel. B'hekk dawn l-4 minn mindu bdejna ġifieri issa kważi su ġimagħtejn, dawn huma 4 persuni li aħna qbadnihom kmieni, allura 4 persuni li frankajna li kienu ħajkunu fil-komunità u li setgħu jkunu qegħdin iferxuha lil ħaddieħor. Il-miżuri l-oħra fl-aeroport xorta jibqgħu hemmhekk tal-testjar ukoll tat-temperatura kemm in-nies li huma ħirġin mill-aeroport u kif ukoll dawk li jkunu deħlin, ħalli aħna b'dawn il-miżuri kollha mhux waħda biss tista' tikkontrolla il-COVID, imma dawn il-miżuri kollha jaħdmu flimkien biex ikun jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom għall-kontroll. Nfakkarkom fuq il-miżuri importanti ta' social distancing, l-użu tal-maskri, l-iġene u anka li nipproteġu lil vulnerabbli. U jekk niżviluppaw xi sintomi, ftakru s-sintomi jista' jkun respiratorji imma anke gastrointestinali, importanti li naqogħdu d-dar, inċelplu l-helpline, meta jtuna l-appuntament, kun nistgħu morru għall-appuntament, sakemm joħroġ ir-riżultati jew inkella anke sakemm inti ddum bis-sintomi importanti li persuna għandu dejjem jibqa' d-dar. La darba aħna jkollna każ, aħna nkun nistgħu nikkontattjawkom mill-ewwel, isir l-assessment mill-case management team u mbagħad naraw ukoll min kienu l-kuntatti tagħkom fejn għandna l-contact tracing team. Nixtieq nagħmel appell lill-pubbliku biex jikkoperaw magħna. Importanti dan huwa x-xogħol tagħna li aħna qed nagħmluh fuq xogħol, fuq evidenza, fuq x'tgħidilna x-xjenza meta nagħmlu l-assessments tagħna. Sfortunatament ġieli kellna sitwazzjoni fejn kien hemm nies li ma fehmux lilna u anka kien hemm nies li forsi kienu qegħdin ikollhom atteġġjament li mhuwiex xieraq ma' nies tagħna. Nappella li aħna qegħdin hawnhekk biex nagħmlu x-xogħol tagħna, qegħdin hawnhekk biex ngħinu lil kull persuna li huwa simptomatiku, kull persuna li huwa kuntatt, għejnuna biex nkun nistgħu nagħmlu xogħolna tajjeb ħalli bekk nkun nistgħu flimkien nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Xtieq nirringrazzja kulħadd u l-appell tagħna huwa to stay safe. We'd like to do a small brief in English. Welcome everyone for this medical COVID bulletin. Over the past 24 hours, we had 19 new cases, so now the total number of cases is 1,984 cases, and we had 37 cases who have recovered. So the total number of recovered cases is 1,565 cases. This leaves us with 406 active cases. The swabs which have been done over the last 24 hours is 1,869, so the total swabs from the start is 198,883 swabs. So we'll soon reach the 200,000 swabs as well. This is the situation we have in our country, whereby the trends are showing that following the peak that we had a few days ago, we are now going down in the number of cases which are being reported, which are the impact of the measures that we have taken. So we appeal to everyone to continue to follow the mitigation measures. We have legislation in place so that we can control the situation. However, we appeal to everyone to follow the measures of social distancing, the measures of hygienic measures, including washing of hands and sanitization, and also the usage of masks wherever you are in contact with other people. And there are places where they are obligatory by law as well. Protecting the vulnerable, for the vulnerable people to choose where they go, to identify places where they have the least of the risk. And also, if you are sick, kindly contact 111, so we will help you by giving you an appointment and get swabs, and you will have the result. Thank you. Stay safe. Bonjour.
Bonġu Prof. Siva Martin mit-Times of Malta, forsi tista' tina update fuq is-sitwazzjoni fil-multi. X'nu mal-figuri u jekk hemm xi ħsieb li forsi jiġu reveduti s-sistema tal-multi. Thank you. Grazzi, Iva. Aħna għandna diversi entitajiet li għandhom id-deliga taħt l-att tas-saħħa pubblika li jkun jistgħu jagħmlu wkoll ispezzjonijiet fuq il-postijiet li jkunu qegħdin jiġu regolati wkoll permezz tal-leġiżlazzjonijiet li jħorġu minn taħt l-att tas-saħħa pubblika. Fosthom għandna l-ispetturi li jaqgħu taħt l-Environmental Health Directorate li dawn jagħmlu xogħol tagħhom infatti bħala spezzjonijiet fuq kwarantina, dawk in-nies li huma f'kwarantina sa issa għamlu 53,782 u kellna bħal ċitazzjonijiet kellna 167 dawk in-nies li kienu qegħdin fil-kwarantina u kellna 25 ta' dawk in-nies li kienu pożittivi. Meta għamilna wkoll spezzjonijiet fi stabbilimenti kellna 21,731 u kien hemm ċitazzjonijiet bħala 36. Għamilna wkoll fuq mitigation measures 11,798 li hemmhekk kellna 83 ċitazzjonijiet. Fuq il-maskri għamilna 1,367 u hemmhekk kellna 113 ċitazzjonijiet. Barra minn dawn imma wkoll kif semmejt ukoll spetturi oħrajn minn diversi entitajiet li inti għandek l-ispetturi li huma mill-Malta Tourism Authority li qegħdin iduru stabbilimenti relatati ma' entertainment u anka restaurants u bars. Mbagħad għandna wkoll barra l-Pulizija wkoll u għandna wkoll il-Leża u anka Transport Malta li huma wkoll qegħdin iduru postijiet biex jaraw li dawn leġiżlazzjonijiet qegħdin jiġu proprju segwiti u hemmhekk ukoll min-naħa tagħhom ukoll ikunu ħarġu ċitazzjonijiet. Aħna rridu niftakru semmejt li reviżjoni tal-multi. Aħna rridu niftakru li rridu naslu li jalla ma jkunx hemm multi għaliex nifhmu lin-nies jaħdu għaddin bħala affarijiet li rridu nagħmlu biex aħna nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Huwa ta' gwadanna kulħadd li s-sitwazzjoni tiġi kontrollata. U allura il-multi qegħdin hemmhekk biss għal min vera ma jkunx qed fehem l-importanza ta' dawn il-miżuri. Hi, Prof. Gawci, Amy Borch minn Newsbook. Il-mistoqsija tiegħi hija dwar studenti u għalliema li huma meqjuża bħala vulnerabbli, dawk li kienu anke jirċevew karta fix-xhur li għaddew, da ovvjament jekk irċevew dak iż-żmien illum il-ġurnata xorta għadhom meqjusa bħala vulnerabbli, però la tibda l-iskola daw l-istudenti u l-għalliema taħseb illi għandhom jirrikjedu għal online teaching u dwar il-każi attivi, ma nafx jekk semmejt kemm hemm persuni li huma f'qagħda kritika u forsi tgħidilna x'età għandhom. Thank you. Mela tajjeb ngħidu li meta nħarsu lejn in-nies vulnerabbli meta bdejna propju din il-pandemija bħal meta tajjeb inti aħna konna għamilna leġiżlazzjoni li tirrigwarda n-nies vulnerabbli fejn aħna għamilna assessment kliniku ta' liema kundizzjonijiet hemmhekk tpoġġi lin-nies iktar f'sitwazzjoni vulnerabbli għal komplikazzjonijiet jekk taqbadhom il-COVID. Dan kien fil-bidu tal-pandemija wkoll u allura issa qegħdin ukoll f'sitwazzjoni fejn dawk in-nies iva dawn jekk taqbadhom il-COVID ukoll għandhom iktar riskju ta' komplikazzjonijiet. Però minn dak iż-żmien law aħna tallimna ħafna iktar u għandna wkoll miżuri oħra ta' prevenzjoni inkluż l-użu tal-maskra, inkluż ukoll li aħna nafu iktar issa li kemm huwa importanti li inti żomm id-distanza soċjali. U allura f'sitwazzjonijiet fejn inti għandek fuq kwalinkwa post tax-xogħol, hemmhekk isir l-assessjar on a case by case basis tajjeb flimkien mal-employer anka mat-tabib li jkura lil persuni u f'każ ta' tfal ukoll mal-ġenituri. Fil-każ ta' tfal ukoll bħalma ħabbru wkoll il-Ministeru għall-Edukazzjoni hemmhekk mhux se tibqa' tiġi segwita dik l-obbligu bil-fors li jridu tfal kollha jmorru l-iskola fiżikament, imma ħajnataw opportunitajiet ukoll fejn inti tfal xorta jkun jistgħu jitalmu f'sitwazzjonijiet fejn inti għandek tfal li jkunu vera vulnerabbli u d-deċiżjoni tittieħed li t-tfal ma jkunux qegħdin imorru l-iskola. Fuq is-sitwazzjoni tal-persuni li għandna fl-isptar tagħna, il-persuna li għandna fl-ITU qiegħda f'sitwazzjoni
li qiegħda għaddejja blajnuna permezz tal-ventilator, u rridu aħna bqgħu nsegwu dal-persuni, ma għandna wkoll persuna bħal qabel Infectious Diseases Unit li wkoll qiegħda f'qagħda li hija kritika. Stefan Bajada minn One Use, professur. Qed naraw kif jaf kulħadd li n-numru ta' persuni mfejqa huwa akbar minn dak ta' persuni li qed jiġu attivi f'każijiet attivi. Erġajna qbadna triq tan-niżla f'dawn il-każijiet attivi u ser nerġgħu niġu kif konna ftit tal-ġimgħat ilu b'każijiet li nistgħu ngħidu hekk toddhom fuq subajk. Mela, meta nħarsu lejn il-persuni li jkunu recovered, rridu niftakru li ħafna drabi bħet u qed jirriflettisu xi qed jiġri 15 qabel, ġifieri fejn kellna numru iktar qoli fil-ġimgħat li għaddew u mbagħad għaddew ġimgħatejn dejjem tara li hemmhekk ħajkollok numru ta' nies li huma iktar attivi. Tajb nispjega wkoll għax kellna xi ġranet fejn pereżempju kellna l fuq minn 80 persuna li kienu recovered. Tajb nispjega li meta inti għandek familja li jkunu ħafna minnhom li jkunu pożittivi, ġieli jkun hemm il-ġranet ta' meta huma jiġu identifikati bħala pożittivi li jkunu qegħdin ivarjaw minn xulxin. Għaliex wieħed ikun beda bis-sintomi ftit wara u mbagħad meta nagħmlu t-test joħroġ minn dikinhar. Allura ħafna drabi il-familja stess tagħżel li tagħmel it-testijiet ġurnata partikolari flimkien ħalli mbagħad la joħorġu kollha negattivi nkun nistgħu nagħmluhom ir-recovery kollha flimkien. Allura dik tara differenza u tispjega fejn inti kellna ġranet li jkunu naqra iktar minn ġranet oħra jekk inti toqgħod tikkonsidra ġara eżatt ġimagħtejn qabel. In-numru ta' każijiet qed dejjem jinżel bil-mod il-mod u n-numru ta' każijiet attivi dejjem qed jinżel bil-mod il-mod. Però bħalma qegħdin taraw għadu numru li huwa sostanzjali u wieħed irrid jara wkoll x'ħajkun l-impatt mbagħad ta' kif inti nibqgħu għaddejjin dawn il-ġranet li ġejjin dejjem niftakru li aħna qegħdin issa noqorbu wkoll iktar lejn l-istaġun fejn jibda l-istaġun tal-influenza. Ġifieri hemmhekk ħajkollna challenge ieħor fejn ħajkollna virus ieħor li qed jiċċirkola, allura il-ħidma trid tinħadem biex aħna nkunu qed naħdmu fuq dawn iż-żewġ viruses u viruses oħrajn għaliex dawn kollha għandhom sintomi li huwa simili. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Kristina Majra minn Net News. Għandi mistoqsija dwar l-iskejjel meta naraw fl-Ewropa kien hemm sitwazzjonijiet fejn Franza kellha tagħlaq xi 22 skola, l-Ingilterra qed skola oħra wkoll issa ftit tal-ħin ilu. X'se tkun is-sitwazzjoni f'Malta? Ġifieri jekk jiżviluppa każ fi-skola dik l-iskola se tingħalaq u jekk dik l-iskola se tingħalaq l-iskejjel kollha se jingħalqu jew kif se nimxu hemmhekk. Dwar il-maskri fl-iskola, l-Italja edha tagħti maskra ġdida lil kull student kull jum ħalli ovvjament ikun hemm iktar iġiene u ma tibqax tintuża l-istess maskra. Din se ssir hawn Malta wkoll. Xtaqt ukoll forsi tispjega naqra n-numri tal-immigranti, ġifieri kemm kellna każi totali ta' immigranti s'issa, kemm minnhom fiq u kemm minnhom għadu attivi u fejn qegħdin, ġifieri dawn qegħdin kollha fiċ-ċentri magħluqin jew hemm każi ta' immigranti li qegħdin f'ċentri miftuħa. U ma nafx hekk hemm xi każi f'San Vincenz, is-sitwazzjoni hemmhekk. Grazzi. Mela, fuq l-iskejjel bħalma għedna wkoll meta konna qegħdin nitkellmu dwar l-iskejjel, nafu li la darba inti kollok każijiet li qegħdin fil-komunità, l-iskejjel tagħna mhumiex boarding schools, jiġifieri tfal ħajkunu qegħdin fil-komunità bħalma jkunu l-istaff kollu tal-iskola. Allura jista' jkollok xi każijiet ta' tfal jew inkella staff tal-edukazzjoni li jkunu fil-komunità u allura jista' jkun hemm dawn li jkunu wkoll fl-iskola. Meta jkun hemm każ pożittiv bħalma nagħmlu dejjem aħna naraw dak il-każ li huwa pożittiv, nagħmlu l-assessment ta' dak il-persuna in termini ta' jekk kellux sintomi jew le, fejn kien dak il-persuna ma' min kellu kuntatt, u mbagħad aħna nagħmlu risk assessment. Allura jekk tħarraġ lejn ċirkostanza fejn inti ikollok pereżempju tifel fi klassi, aħna naraw dan it-tifel kemm kien fl-iskola waqt il-perjodu, pereżempju li kellu sintomi jew kellha sa jumejn qabel, jew inkella jumejn qabel sarlu t-test jekk ma kellu l-ebda sintomi.
U hemmhekk inti tagħmel evalwazzjoni ta' min kien f'kuntatt miegħu li inti jkollok ċirkostanzi fejn huma differenti skont l-iskola kif tkun u skont kemm dan it-tifel jew tifla mal-kumplament tal-klassi. U allura f'kull każ inti tagħmel dal-assessment u inti tkun tista' tagħmel f'kwarantina dawk il-persuni li jiġu klassifikati bħala close contacts. Dak huwa kif il-protokoll tagħna jgħid ukoll u anke li huwa simili ħafna ma' protokolls oħrajn ta' kif inti taħdem biex tagħmel il-contact tracing u l-eluq. Nafu li sitwazzjonijiet fejn anke barra minn Malta kienu qegħdin jalqu ċertu klassijiet, jekk ikollok klassi, jenkella jekk ikollok iktar ukoll ikun hemm bżonn li forsi tagħlaq iktar ukoll. Dejjem importanti li aħna nimxu fuq l-evidenza u anke fuq risk assessment li nkun qegħdin nagħmlu fuq każ. Fuq il-maskri l-linji gwida li pubblikajna aħna bħala l-awtoriti tas-saħħa turi ċar fejn għandu jintużaw il-maskri. Dejjem niftakru li minħabba is-saħħa ta' tfal ta' taħt 3 snin mhuwiex rikomandat li jintużaw il-maskri, dawk it-tfal bejn 3 snin u 11 sena. Rekomendazzjoni tagħni hija li ma jilbsux il-maskra waqt li qegħdin fil-klassi, dawn ħajkunu qegħdin kollha flimkien. Però jekk ħajħorġu fil-kurutur biex imorru t-toilet jew inkella biex joħorġu sakemm ħajmorru l-bitħax imbagħad anke fil-break. Aħna qegħdin nagħmlu rekomendazzjoni li anke fil-break jibqgħu f'dawk l-istess bubbles, hemmhekk jilbsu il-maskra. Importanti ħafna wkoll li waqt physical activity ma jilbsux il-maskra għaliex din tkun qiegħda nkella tikkaġuna iktar ħsara. U l-użu tal-maskri huwa importanti. Semmejt punt prinċipali importanti ħafna inti li l-maskra skont xi tkun il-maskra, jekk inti libes surgical mask, pereżempju bħal din li libsa jiena, din ma tistax iddum biha iktar minn 4 sigħat għaliex inkella tixxarrab u ma tibqax effettiva. Hemm ukoll l-użu tal-cloth masks li dawn importanti li jinħaslu. Li huwa importanti ħafna huwa li kulħadd tfal u kbar ħajużaw il-maskra li hija tagħhom u li din ikunu ħadu ħsieba, pereżempju il-cloth mask importanti li tinħasel regolarment. U importanti li il-maskri ma jistawx jiġu xerjati, tajjeb, ġifir ma nistax kolli maskla l-bista jiena u għaddejta l-ħaddieħor għaliex ovvja hemmhekk ħajkollok kontaminazzjoni. Kulħadd għandu l-maskri tiegħu, nilbsuhom sewwa u nieħdu ħsieb ukoll l-użu tagħhom ta' kif huwa rrakkomandat. Saqsejt li fuq l-immigranti, mela niftakru li aħna konna diġà kon qed intukom rendi kont kemm f'dawn il-bulettini li aħna kellna 106 cases u minn dawn kellna 104 li diġà huma recovered li baqa' 2 biss attivi u dawn qegħdin propju jiġu rikoverati China House għaliex il-każijiet pożittivi hemmhekk inpoġġuhom sakemm ikun għad hemm wisa. Però għandna wkoll fiċ-ċentri magħluqin kollha għandna 35 cases fil-liste, 37 cases in-Marsa u każ wieħed f'Safi. U dawn kollha huma iżolati u kif ukoll il-persuni li kienu f'kuntatt magħhom ukoll qegħdin ukoll f'kwarantina. U f'SVPR m'għandniex informazzjoni li għandna cases. Good afternoon, Professor Gauci. Luigi from Love in Malta. Are you concerned about any resistance from the general public with regards to the COVID-19 vaccine, as there seems to be growing skepticism online surrounding the vaccine and its legitimacy? And secondly, the reality is that there is a significant lack of teachers in this country. So how can there be smaller classes which adhere to social distancing when typically classes have around 20 to 30 students per teacher? And are there going to be any fines imposed on schools which violate the guidelines? Fuq il-vaksin, dan punt importanti ħafna li din hija challenge li aħna bħala awtoritajiet ta' saħħa pubblika u l-kliniċi kollha ilna nikkombattuha. Però mill-esperjenza li għandna aħna dawn li jkunu kontra il-vaccines, dak li ngħidulhom anti-vaccine lobbyists ma tantx kellna u Malta. U anka meta nkunu qegħdin inħarsu wkoll lejn l-esperjenza li kellna fuq it-tilqim, speċjalment it-tilqim ta' tfal u Malta qegħdin naraw li l-uptake dejjem ġeneralment ikun tajjeb. Infatti, jekk tħares lejn it-tilqim għandna ta' tfal għandna over 95% uptake minn dawn it-tilqim ta' tfal. Dik ħaġa importanti hija li aħna naraw li dan il-vaccine
kemm huwa importanti għaliex nafu li huwa il-mezz kif aħna nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni li għandna f'idejna. Tajjeb insemmu wkoll li għandek l-EMA li hija l-European Medicines Agency li din tilliċenzja dawn it-tilqim u tilliċenzjahom fuq diversi aspetti fosthom l-iktar ħaġa importanti hija li din il-vaccine tkun qiegħda taħdem li tkun effikaċi imma wkoll fuq is-safety tagħha. U allura hemmhekk toħroġ l-liċenzjar ta' tilqima u hemmhekk imbagħad tkun disponibbli għall pubbliku meta jkunu għaddew minn dawn ir-regular styles. L-appell tagħna jibqa' li sa issa maħniex insibu dawn in-nies li qegħdin jgħidu ħafna li ma nieħux il-vaccine, però stalina li anke nkun nistgħu waslu messaġġ tajjeb bbażi ta' dak li tkun qed tgħidilna l-Aġenzija Regolatorja Ewropea dwar din it-tilqima u jalla li din it-tilqima tkun tista' joħduha kulħadd ħalli bekk nkun nistgħu nipprevenu kemm nistgħu minn di sitwazzjoni u nikkontrollawha. Fuq il-mistoqsijiet dwar l-iskejjel kemm hemm teachers available u kif ukoll jekk hux ħajkun hemm xi multi minn dawn in-naħat ftakru li aħna ħriġna l-linji gwida tagħna biex ikun jistgħu jitħadmu l-aħjar fl-iskejjel. U dawn ħad tiġi implementata bl-aħjar mod li jistgħu mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u diġà qegħdin ifasslu l-pjanijiet tagħhom. Niftakru wkoll li l-iskejjel kollha madwar l-Ewropa kollha qegħdin jaħdmu biex jaraw kif inhu l-aħjar tkun tista' jfetħu l-iskejjel biex inti dejjem timmitiga r-riskju. Hi, good afternoon, Professor Gauci. I'm Laura Kalea from the Malta Today. Our questions are regarding testing. Originally, if a person tested positive for COVID-19, before they were classified to have recovered, they needed to have 2 negative COVID tests conducted. Is that still the case? Because we have received information that now only 1 negative COVID test is required to be classified as recovered. If true, why has the first method been stopped when evidence has shown that false negative can occur with these type of tests? And the second is, are staff at Marta Day and care homes being routinely tested? Tajjeb, dan huwa punt importanti ħafna mela. Fuq recovery kellna ftit ġranet fil-bidunet fejn aħna anka skont ma kienet qed tgħidilna l-ECDC aħna konna qegħdin xejn jieqfu s-sintomi tal-persuna jgħaddu 3 ijiem nagħmluhom 2 consecutive tests, ġifieri nagħmlu test pereżempju llum u wara 24 siegħa nerġgħu nagħmlu test. Però anke fuq linji gwida li ħarġet l-ECDC issa ilna żmien twil li aħna qegħdin nimxu fuq linji gwida fejn jgħidlek li la darba inti għandek persuna minn meta ġie pożittiv wara 14-il ġurnata kien ilu 3 ijiem mingħajr sintomi, ġifieri l-ewwel ikun fiq klinikament, aħna nħallu 3 ijiem basta jkunu qabżu l-14-il ġurnata, aħna nagħmlulu test wieħed. U hemmhekk jekk dan ħareġ negattiv, hemmhekk ikun jista' jiġi rilaxxat propju bħala recovered. Din hija il-protokoll tagħna bħalissa. U aħna qegħdin inkomplu wkoll nimxu mal-linji gwida li jgħidulna l-ECDC ħalli aħna dejjem nimxu bl-aħjar mod li jista' jkollna meta tkun qed tiddekjara persuna li huwa imfejjaq. Fuq testijiet lin-nies li jaħdmu kemm Marta Day, kif ukoll fid-djar tal-anzjani u anke postijiet oħra, aħna regolarment nirrakkomandaw li ikun hemm random testing ta' dawn il-persuni. Dan huwa importanti, però hemm aspetti ieħor li huwa aktar importanti milli inti tagħmel random testing. Huwa ħafna iktar importanti f'dawn il-postijiet li inti jkollok l-infection control measures li jkunu f'posthom. Għaliex jekk illum għamilt it-test u ħareġ li negattiv ma jfissirx li għada ma niġix pożittiva. Allura huwa aktar importanti li persuni jkunu qegħdin isegwu l-infection control measures li jintibsu il-maskri u l-PPE li hemm bżonn regolarment li wkoll ħasil ta' l-idejn huwa importanti ħafna f'dawn l-establishments biex inti ma tkunx qed tgħaddi infezzjoni minn pazjent għal ieħor jew inkella minn resident għal ieħor. Firella Paċ Television Malta, rċevejna mistoqsija minn xi ġenituri ta' tfal fil-skola sport fejn qegħdin isaqsu l-istudenti li hemm bżonn joħorġu mill-iskola
pa' studenti tal-iskola sport biex pereżempju jmorru l-pisċina, sessjoni ta' swimming, water polo, synchronized swimming, se jkunu jistgħu joħorġu mill-iskola u marbut ma' da il-fatt dwar il-bubbles, anke fejn jidħol il-trasport tal-iskola, ovvjament ikollok tfal minn etajiet differenti fuq dak it-trasport. Allura mbagħad dik il-bubble tot ta' mbagħad ovvjament dak li kun se jitħallat ma' persuni tal-klassi tiegħu biss. U l-aħħar mistoqsija semmejt il-miżuri tal-bars, mass events, etc. li issa nafu li l-om ftit ġimgħat li daħlu fis-seħħ, x'effett qed iħallu dawn il-miżuri l-fatt li issa daħlu fis-seħħ. Mela, fuq sports, bħalmet għabbażi tal-lini gwida li ħriġna il-Ministeru għall-Edukazzjoni u anka l-iskejjel individwali qegħdin bħalissa jħarsu wkoll lejn il-kurrikola li wkoll jinkludu dawk l-extracurricular activities bħal sports, drama u dal-affarijiet kollha kif l-aħjar ikun jistgħu jitħadmu għabbażi wkoll ta' dawn il-lini gwida. U anke nfakkarkom ukoll li aħna wkoll flimkien ma' Sport Malta wkoll ħriġna lini gwida ta' kif ukoll isir l-aħjar sport tajjeb u attivitajiet fiżiċi biex ikun jistgħu dejjem timmitiga r-riskju. Fuq it-transport bubble li semmejt li hija importanti li aħna din naraw li kemm jista' jkun ma jkunx hemm taħlit ta' tfal ma' xulxin. Allura inti għandek il-bubble tal-tfal li jkunu qegħdin waqt il-ħin tal-iskola li dawn ħajkunu qegħdin flimkien, però mbagħad inti niftakru wkoll li t-tfal għandhom diversi attivitajiet oħrajn ukoll u fosthom inti għandek it-trasport tal-tfal li għandna vantaġġ ukoll li aħna għandna it-trasport li issa qed jiġi provdut l-aħħar snin u allura hemmhekk mhux qed jkollna tfal li ħajkunu qegħdin jirkbu it-trasport pubbliku, allura hemmhekk qed jitħalltu iktar. Allura dak il-bubble li inti għandek fuq it-trasport qed jiġi provdut mill-iskejjel dawn ħajkunu dejjem l-istess tfal. Allura wkoll dawk it-tfal dejjem ikunu qegħdin jiltaqgħu mal-istess tfal ma' xulxin u ma jkunx hemm taħlit bejniethom. U qed isiru sforzi wkoll biex kemm jista' jkun dak it-tfal li joqogħdu qrib tal-iskola għandhom jimxuha ħalli jkun qed jevitaw li jużaw it-trasport pubbliku u fl-istess ħin jagħmlu attività fiżika ta' kuljum. Fuq il-miżuri li ħadna fuq il-postijiet ta' entertainment bħal għalaqna discos, il-night clubs, anka miżuri iktar stretti fuq il-bars, hemmhekk qegħdin naraw li kombinazzjoni ta' kollox ġifier dal-miżuri wkoll miżuri oħrajn li ħadna ta' maskri f'ċertu postijiet ta' social distancing, anke nfakkarkom li f'postijiet barra ma jistax ikun hemm kongregazzjonijiet ta' iktar minn 15-il persuna, dan kollha jidher li qed iħallhom impatt għax propju l-figuri qegħdin juruna li minn dak il-pik kbir li kellna propju f'Santa Marija issa bdejna it-triq lejn in-niżla. Jalla li nibqgħu nsegwu dawn il-miżuri ħalli bekk aħna nibqgħu nikkontrollawha. Julia Magri from Malta Independent. Just a question regarding the total number of swab tests we see daily. As we know, the total number of positive cases do not include the migrants, but are the tests being done on the migrants are included in the statistics we are seeing every day? Also for those COVID-19 positive patients, as we know, they have to take a re-swabbing to check if they're still positive or if they're negative. Are these tests also included in the daily swab numbers? Thank you. Mela, it-total ta' swabs nirrapportaw ta' kuljum fl-infografik tagħna u anke hawnhekk huwa it-total ta' testijiet li jsiru fil-laboratorju. Ġifieri kif qed tajjeb inti dawn jinkludu wkoll dawk it-testijiet li jerġgħu jsiru fuq ċertu persuni li diġà huma pożittivi għaliex inti hemmhekk nerġgħu nittestjawhom wara il-14 day u ġieli jkun hemm x'min jista' jerġa' jinserta pożittiv allura nerġgħu nirrepetuh. Jinkludu wkoll dak it-testijiet li nagħmlu wkoll fuq contacts, ġifieri jkunu kuntatti ta' persuni pożittivi, imma jinkludu wkoll dawk it-testijiet li nagħmlu wkoll fuq l-immigranti. U anka wkoll jinkludu dawk it-testijiet li nagħmlu pereżempju f'old people's homes at random jew anke f'Mater Day, jew anke fuq postijiet tax-xogħol, dawn kollha huma inklużi. Meta aħna naħdmu dak li ngħidu la positivity rate,
Tajab, aħna nieħdu l-positives kollha li jkollna, inkluż l-immigranti, divided by total swabs kollha li nagħmlu. Ħalli aħna jkollna il-positivity li tkun qed toħroġ anka minn tagħna. Hemmhekk dak huwa indikazzjoni tagħna ta' fejn aħna minn dal-każ. Li aħna ma nkunux qegħdin inżidu l-immigranti li kienu f'kwarantina sa mill-midu meta ġew Malta, allura ma jkollhomx dak il-kuntatt mal-komunità, hija fuq gwida li tatna li CDC għar-rapportaġġ propju fuq x'qed jiġri fl-Unjoni Ewropea. Però għalina dak huwa rapportaġġ li huwa obbligatorju li naħdmu bih. Aħna kwalinkwa każ pożittiv li jkollna ma noqogħdux jekk għandix nirrapportaw lill-CDC jew le kollha, aħna naħdmuhom u kollha nieħdu l-miżuri min-naħa ta' saħħa pubblika kollha li hemm bżonn. Għan nafsanar tajb, Prof. Gawxi, għajt għanum kalaf mill-orizzont. Xini jew se tkun il-pozizjoni tal-Awtorità tas-Saħħa rigward l-edukazzjoni post-sekondarja u terzjarja? Fis-sens hemmhekk in-numru ta' studenti huwa ħafna ikbar mill-primarja u s-sekondarja, u se tissuġġerixxu li forsi l-lezzjoni iktar isiru b'mod online biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm problema ta' distanza soċjali? Aħna għandna kuntatt dirett ukoll mal-post-secondaries, ġifieri kemm mal-MCAS, il-post-secondaries ta' xahar skejjel oħrajn u l-università wkoll, li huma qegħdin ifasslu l-protokolli li huma bbażati propju fuq il-prinċipji bażiċi li konna diġà pubblikajna anka f'dawn il-linji gwida li jgħoddu għall-primarja u għas-sekondarja. U anka huma qegħdin iħaddmu l-modelli li huma bbażati kemm fuq distanza soċjali, l-użu tal-maskri u anka kemm jista' jkun ħajkunu l-inqas li jistgħu flimkien u anka li jkollhom modalitajiet differenti ta' tagħlim biex kulħadd ikun jista' jkompli jsegwi t-tagħlim tiegħu. Dawn kienu l-mistoqsijiet, grazzi lilkom ġurnalisti li kontu hawnhekk qegħdin issaqsu l-mistoqsijiet tal-pubbliku, lill-pubbliku kollu li jsegwi dal-bulettini u anka dawk il-bulettini li noħorġu ta' kuljum biex aħna nkomplu niggwidawkom ta' kuljum fuq x'inhi s-sitwazzjoni, nappellalkom biex tagħmlu ħilitkom biex nkun nistgħu nipproteġu lilna nfusna u nipproteġu l dawk in-nies li huma l-qalbna. Grazzi u nsellmilkom.